Wara li fil-kampanja elettorali l-Prim Ministru Roberta Bella ħabbar l-iskema My First Home li biha issa il-Gvern se jidħol għal kwart ta' self għal min jixtri l-ewwel proprjetà tiegħu, il-Kap Nazzjonalista Alex Borg kien pront ħareġ bi skema alternattiva. Skontu, l-iskema tiegħu kienet superjuri għax qallet wieħed li ħallas nofs limax tal-first time buyers fl-ewwel 10 snin fuq is-self għal proprjetà. Mill-ewwel kienu feġġew dubji kbar fuq din l-iskema meta Borg l-ewwel qal li se tiġi tiswa lil pajjiż 2.8 miljun euro fis-sena. Iżda appena inqabad li qed iħawwad ħareġ jgħid li s-somma imsemmija kienet biss għal kwart tas-sena u fil-verità tiġi tiswa kważi 4 darbiet iżjed fis-sena. Meta il-Ministru Clyde Caruana kien ġibidlu l-attenzjoni li bil-costings tiegħu stess ifisser li Alex Borg kien se jċaħħad lil eluf ta' first time buyers minn tali appoġġ għax kienu se jgawdu biss ftit mijiet bil-wiegħda tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg kien reġa' ċaqlaq il-parametri u qal li l-miżura kienet se tiswa medja ta' 37 miljun euro fis-sena, 13 darba iżjed milli kien qal oriġinarjament. Il-Prim Ministru mbagħad kien qabad ħadma oħra fil-proposta ta' Alex Borg. F'waqt li kienet jgħid li se jħallas nofs li max fit-terms and conditions tal-proposta, kien hemm li dan in-nofs tar-rata ta' max kellu massimu ta' 1.25% fis-sena. Issa dan kien ifisser li ma kien nofs xejn għax ir-rata li biha qed jisselfu l-first time buyers tersaq lejn 3%. Analiżi li saret mill-Partit Laburista u koloriet li rata tal-imax kienet fil-livell baxx li garantixxa Borg fis-snin tal-pandemija biss, meta l-ekonomija kienet nofsa magħluqa, waqt li l-Bank Ċentrali Ewropew din il-ġimgħa għadu kemm żied ir-rata l-imax b'0.25% u l-ekonomisti internazzjonali qed jistennew żewġ żiediet oħrajn simili sa tmiem is-sena biex ir-rata titlab mill-inqas 0.75%. Ifisser li kieku l-iskema ta' Borg kellha daħħal fis-seħħ, Alex Borg kien jispiċċa ifendi biss terz tal-ispejjeż tal-first time buyers. Billi mistennija żiediet oħrajn fir-rati is-sena d-dieħla wkoll l-għajnuna kienet tkompli tonqos u din il-ħadma ta' Alex Borg kienet tikber iżjed. Minkejja dan esponenti nazzjonalisti bħal Darin Karabot jisqu li l-Gvern imissu jimplementa miżuri mill-programm elettorali nazzjonalista għax kontu kien hemm ħafna eluf li vvutaw għalih. Kieku isir hekk il-first time buyers pajjiżna kienu mhux biss jiġu diskriminati, iżda wkoll imorru minn taħt li darba l-iskema laburista ta' My First Home mhix affettwata miż-żieda tal-Bank Ċentrali Ewropew.